Sakemm mhux se jkun hemm l-investigazzjonijiet kollha li jwasslu għal persuni fil-poter illi ħolqu l-korruzzjoni, isem Pajjiżna se jibqa' mtebba. Kliem il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia wara l-Kummissjoni Ewropea ħarġet tal-ewwel darba rapport dwar l-istat tar-rule of law fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Rapport li għal darb'oħra jikkundanna l-emir u l-aġir tal-Gvern Laburista fl-aħħar snin. Fil-waqt illi dan ir-rapport allura jirrikonoxxi it-tibdil illi sar fil-liġijiet, jirrikonoxxi wkoll dak illi kienu tibdiliet kostituzzjonali illi aħna bħala oppożizzjoni nazzjonalista ħdimna qatih biex inwassluhom fil-liġi tagħna, jgħid ċaru tont illi sakemm mhux se jkun hemm l-investigazzjonijiet kollha illi jwasslu għal dawk il-persuni fil-politika, fil-poter, illi kienu huma illi kreaw ħolqu din il-korruzzjoni, isem Pajjiżna ħajibqa' imtebba. Adrian Delia qal li hemm sensiera ta' każijiet ta' korruzzjoni li jinkludu fost l-oħrajn il-proġett tal-Power Station tal-Electrogas, il-korruzzjoni relatata mal-kumpaniji Grant 17 Black u Megbridge, il-beħ ta' tlestarijiet pubbliċi lil Vitals u l-korruzzjoni u l-ħasil tal-flus minn Keith Kembri u Brian Tonna fil-beħ tal-passaporti.